Ix-xhieda ta' Ġwanni kienet din: meta l-lut ta' Ġerusalemm batu għandu xi qassisin u leviti biex jistaqsuh: int min int? U stqarr bla ma ċaħat: jien minix il-Messija. Huma reġgħu staqsewh: mela min int? Elija? Minix, għalilhom. Inti il-profeta? Le, wieġibhom. Imbagħad qalulu: mela min int? Biex nagħtu tweġiba lil dawk li batuna, min tgħid li int? U wieġeb kif qal il-profeta Isaija: jien il-leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert, wittu it-triq tal-mulej. Issa dawk il-messaġġiera kienu min-naħa tal-Fariżej. Huma staqsewh: mela kif qiegħed tagħmel la m'intix il-Messija u la Elija u lanqas il-profeta? Jien nagħmed bil-ilma, wieġibhom Ġwanni, imma f'nofskom hemm wieħed li intom ma tafuhx u li ġej warajja, jiena anqas ma jistħoq li nħoll il-qafla tal-qorq tiegħu. Dan ġara f'Betanja, in-naħa l-oħra tal-Ġordan, fejn Ġwanni kien jgħammed. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Min int? Staqsew lil Ġwanni. Ġwanni l-Battista ma kellu l-ebda diffikultà biex iwieġeb din il-mistoqsija lill-awtoritajiet li ġew biex jinvestigawh. Li kieku xi ħadd kellu jisfida l-identità tiegħek, kemm dik naturali kif ukoll spiritwali, int kif kont twieġeb? Illum il-ġurnata hemm gwerra ta' identità u ħafna huma fi kriżi jew inkella konfużi. Il-għajn vera tal-identità tagħna u l-ħalliq tagħha huwa Alla li għamilna fuq l-istess immaġni u xbija tiegħu. Għaliex il-mexxejja Lut rridu jkunu jafu dwar l-identità ta' Ġwanni l-Battista. Huma kienu ħerqana biex isiru jafu jekk il-Messija kienx ġie tassew. Rridu jkunu jafu jekk Ġwanni kienx tassew il-Messija hu jew xi profeta kbir li huma kienu qegħdin jistennew fil-miġja tal-Messija, kif jgħidulna xi kotba tal-Antik Testament bħal Deuteronomju kapitlu 18 vers 15. Ġwanni ma kellu l-ebda problema u ma kienx ħasbal meta stqar l-identità tiegħu. Fl-umanità kollha u s-sinċerità tiegħu hu stqar li hu kien biss il-vuċi li biha jipprepara it-triq għall-miġja tar-Re. Ġwanni l-Battista jaqgħad flimkien il-Qadim u l-Ġdid Testament u kien l-aħħar fost il-profeti tal-Antik Testament li jipponta it-triq tal-Messija. U kien l-ewwel fit-Testament il-Ġdid li ta' xhieda u li saħansitra miet martri għall-Messija. U kien bħal ambaxxatur li jipprepara it-triq għal Ġesu u li ixandar il-missjoni tiegħu lin-nies. Araw il-ħaruf ta' Alla li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ġwanni ra mill-bogħod dak li l-Messija kellu jwettaq is-salvazzjoni tagħna mill-skjavitù tad-dnub u l-adozzjoni tagħna bħala ulied ta' Alla, il-missier tagħna tas-sema. U inti taraf l-identità tiegħek bħala bint jew iben ta' Alla u li inti ċittadin tas-sema?
Ġwanni kien l-akbar fost il-profeti. Minkejja dan u għex ħajja umli u kien għaddej fidil ta' Alla. Bil-ħajja kollha tiegħu u mexxa lil kulħadd lejn Ġesu, il-Messija u s-Salvatur tad-dinja. Il-Knisja Kattolika sa mill-ewwel żminijiet tagħha tatna lil Ġwanni taħt ħafna titli li kollha jfissru il-missjoni tiegħu. Xut tal-mulej, trumbetta tas-sema, ambaxxatur ta' Kristu, vuċi tal-kelma, prekursur tal-verità, ħabib tal-arus, kuruna tal-profeti, preparatur għas-salvazzjoni, dawl għal-martri u għaddej tal-kelma. U inti, bil-mod kif titkellem, bil-mod kif tgħix, turi lil Kristu lil ħaddieħor, ħalli int ukoll tkun xut u eżempju tajjeb għall-istess Messija, is-Salvatur tagħna. Mulej Ġesu, għamilni messaġġier tal-kelma, tal-verità u tal-grazzja tiegħek. Enni ħalli jien inkun xut fidil tal-ferħ tal-Evanġelju. Aziza Marija, int li dejjem ippuntajt lej Kristu u tibqa' tgħidilna għamlu kull ma jgħidilkom hu. Għamel li jien ukoll nixed għalih b'dak kollu li nagħmel f'ħajti, bħalma inti, Ġwanni u l-qaddisin kollha għamlu f'ħajjithom. Amen.